Kollox huwa les biex il-ħadd jingħata bidu għall-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, konferenza bit-tema Malta li qed tinbidel. Id-diskussjoni li ser ikonna matul din il-konferenza anke bbażi tal-mozzjoni li ser titressa ser tagħti ħarsa proprju lejn il-kisbiet li għamel pajjiżna f'dawn it-3 snin lejn il-ħidma li qed issir u nemmnu li dawn it-3 snin huma l-pedament il-bażi għas-snin li ġejjin għal pajjiżna. Id-diskussjoni ser tevolvi lil hinn mill-kisbiet kollha li nexxielu jġib dan il-gvern u bekk jinfetaħ id-dibattitu ta' fejn nixtiequ naraw lil pajjiżna anke lil hinn minn din il-leġislatura. Il-konferenza ser tibda b'sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba mal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Iva, l-Q&A ta' għada ser ikollha żvolta ftit differenti mis-soltu fejn is-soltu jkunu delegati biss li jistaqsu l-Prim Ministru, għada ser ikollna wkoll panel ta' ġurnalisti li ser ikun qegħdin jagħmlu d-domandi tagħhom. Daniel Mikallef fisser ukoll kif il-Partit Laburista ser ikun impenjat diversi attivitajiet oħra matul din il-ġimgħa. Matul il-ġimgħa ser ikollna sensiela ta' workshops, it-tnejn, it-tlieta u l-erba' li ser niddiskutu fihom diversi suġġetti. Għandek il-ħamis u l-ġimgħa ser ikonna sessjonijiet plenarji fejn id-delegati tal-partit ser ikunu qed jiddiskutu il-mozzjoni li għandna għad-diskussjoni. Is-sebt filgħodu jkollna l-elezzjoni għal membri tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista u mbagħad il-ħadd ikonna sessjoni ta' għeluq, sessjoni plenarja ta' għeluq li fiha jagħlaq il-Konferenza Ġenerali il-Prim Ministru Joseph Muscat. Mikallef stqal li l-għana ħari huwa li t-temi diskussjoni jkunu l-bidu ta' diskussjoni usa sabiex il-Partit Laburista jippreżenta manifest b'saħħtu aktar minn dak tal-2013. Il-Partit Laburista appella sabiex il-pubbliku jingħaqad fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għal bidu ta' din il-Konferenza Ġenerali Annwali.